F'Możura, il-Montenegro ġie inawgurat proġett ta' turbini li ma' proġett twettaq b'investiment mill-Enel Malta u Shanghai Electric. It-tnedija tal-proġett saret f'Novembru tal-2015 u ġie inawgurat mill-Prim Ministru Joseph Muscat akkompanjat fost l-oħrajn mill-Ministru Konrad Mizzi u fil-preżenza tal-Prim Ministru Montenegrin Dusko Markovic. Zjara bħal din lill-medja lokali kienu formati biha wara li seħħet tfakkar lil ħafna għaż-żjara li Muscat u delegazzjoni tiegħu kienu għamlu fl-Azerbajġan fid-dawl ta' numru ta' allegazzjonijiet ta' korruzzjoni ma tieqaf qatt fil-pajjiż tal-Montenegro. Fl-Ulju li għadda, il-Membru Parlamentari Ewropew f'isem il-Partit Nazzjonalista David Casa kien ippubblika rapport tal-FIU li qajjem suspett fuq il-ftehim bejn il-Gvern ta' Muscat u dak tal-Montenegro. Ir-rapport kien iddetermina li hemm biżejjed informazzjoni disponibbli biex tikkonkludi li hemm suspett irraġonevoli ta' ħasil ta' flus jew almenu tentattiv. Dan rapport kien ġibet ukoll l-attenzjoni tal-medja lokali pubblikazzjoni ta' artikli dwar il-konklużjonijiet fosthom hemm il-ġurnal The Malta Independent. Ir-rapport jinnota li n-negozjati għat-turbini fil-Montenegro bdew fl-Ulju tal-2010 bejn il-Gvern tal-Montenegro u Konsorzju Spanjol. La darba l-permess tal-bini meħtieġ inħareġ f'Diċembru tal-2014, il-Konsorzju Spanjol li trasferixxa l-isma tiegħu fil-kumpanija sussidjarja Możura Wind Park lill-Enel Malta fit-2 ta' frar tal-2015. Dan qajjem suspett għall-fatt li l-konsorzju xorta beda xogħlijiet ta' kostruzzjoni fil-15 ta' frar minkejja li trasferixxa l-isma tiegħu lill-Enel Malta fit-2 ta' frar tal-2015. Bl-FIU kienet sabet numru ta' ċirkostanzi suspettużi. Wieħed jinnota li Konrad Mizzi kien fil-Montenegro f'Ġunju tal-2015 fil-waqt li fix-xahar ta' wara il-kumpanija Gasol bijet l-interessi tagħha f'Elektrogas Malta fl-istess żmien meta daħlet fl-istorja l-kumpanija Hernville lill-Ministru Konrad Mizzi fetaħ fil-Panama. Il-preżenza ta' Konrad Mizzi fil-Montenegro f'Novembru tal-2015 jumejn biss wara li ġie ffirmat ftehim il-Gvern tal-Montenegro u l-Enel Malta b'rabta ma' garanzija bankarja ta' 1.5 miljun euro ukoll iqajjem bosta mistoqsijiet. Suspett ukoll bil-mod kif il-Ministru Konrad Mizzi rnexxielu jonfoq biss ċenteżmu fit-tliet tim fil-Montenegro mill-kart bankarja personali tiegħu mingħajr ma jirriżulta l-ebda nfieq mill-kart tal-Ministeru. Ir-rapport jitratta wkoll kwistjonijiet oħra u jżid isuspett minħabba li Konrad Mizzi u Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Cambry kienu qed jistabbilixxu strutturi bħala intrabriża konġunta suspett akbar meta fl-istess żmien inħolqu wkoll il-kumpaniji Tilgate ta' X'Cambry u E-Grant. Biex il-kobba tkompli titħabbel, isem ieħor li għandu konnessjoni mal-Montenegro u dak ta' Vitals Global Healthcare li kellha tiffirma kuntratt ta' 30 sena fil-Montenegro għat-mexxija ta' sptarijiet tal-Istat, simili ta' kif għamlet f'Malta. Wieħed tajjeb ifakkar li d-direttur ta' Vitals Ram Tumuluri kien iltaqa' mal-Ministru ta' dak iż-żmien tas-saħħa Konrad Mizzi f'Jannar tal-2015 fejn kien nibtu it-taħdidiet biex Vitals jieħdu l-isptarijiet ta' Malta f'idejhom.